nagħtu dan ir-rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID, nħarsu lejn is-sitwazzjoni illum u anke nħarsu ftit lura dawn l-aħħar ġranet ħalli naraw x'ikun qiegħed jiġri. Tajb ngħidu li din il-ħidma saret bis-saħħa tal-COVID Public Health Response Team. Bħalma diġà rajtu n-numru ta' każijiet li kellna ġodda kien ta' 49 u allura aħna issa għandna total ta' każijiet ta' 995 u bħalissa għandna 311 active cases. Kellna wkoll 5 każijiet li fiequ u allura it-total ta' recoveries li kellna kien ta' 675. Dik hija s-sitwazzjoni li għandna llum u bħalissa peress li kellna dan l-ammont kbir li daħlu ta' każijiet, bħalissa ħafna minn dawn il-każijiet li daħlulna ġodda qegħdin propju jinħadmu wkoll minn dan il-post. X'inhi s-sitwazzjoni tal-kundizzjonijiet medika ta' din is-sitwazzjoni? Il-każijiet li kellna bħalma rajtu sa mill-bidunet, il-maġġor parti tagħhom kienu każijiet li kien hemm minnhom kellhom bla sintomi xejn, kien hemm oħrajn li kellhom ftit sintomi ħfief u kellna ftit każijiet oħra li kellhom bżonn jidħlu l-isptar. Bħalissa aħna għandna 4 każijiet li qegħdin fl-infectious diseases unit f'Mater Dei. Huma l-maġġor parti każijiet tagħhom it-tlieta huma tajbin, però għandna wieħed persuna anzjan ta' 84 sena li l-kundizzjoni tiegħu mhijiex daqshekk tajba minħabba li anke hu kellu diġà kundizzjonijiet oħra mediċi qabel li ma kienx diġà tajjeb. Mbagħad għandna 4 każijiet f'St. Thomas Hospital u għandna 7 każijiet propju f'Boffa u dawn jinsabu tajbin. Jekk inħarsu naqra lejn in-numru ta' każijiet kumulattivi li konna qegħdin naraw sa mill-bidunet bħalma konna qegħdin nistennew in-numru ta' każijiet bdew tilajn, imbagħad kellna plateau, jiġifieri kellna li bil-mod il-każijiet bdew jonqsu r-rata ta' żieda, kellna żmien niftakru ma kellna l-ebda każijiet li ġew ikkonfermati u rrappurtati u bħalma rajna issa erġajna qegħdin ikollna numru ta' każijiet li qegħdin jerġgħu jiżdiedu. U għek, ħdimna naqra biex kun tistgħu taraw stampa ċara tal-każijiet li kellna, bħalma qegħdin taraw għandna kellna l-pik f'April fejn anka kellna ġurnata fejn kellna propju 52 cases li kien l-ola li qatt kellna sa issa f'April. U mbagħad bħalma qegħdin taraw propju meta bdejna nonqsu mill-każijiet u mbagħad propju f'Lulju bdejna naraw li kellna żieda ta' każijiet. Rridu nifhmu li la darba aħna bdejna nirrelaxxaw il-miżuri hija xi ħaġa li wieħed għandu jistennija li inti jibda jkollok ftit każijiet l-hawn u lem. Irridu niftakru li f'din is-sitwazzjoni aħna qatt ma konna eliminajna l-COVID, l-ebda pajjiż ma kien elimina l-COVID, allura xi ftit każijiet ikun baqa' hemmhekk u mbagħad la darba inti jibda jkollok in-nies jiltaqgħu ma' xulxin għandek iktar ċans li l-persuni jittieħdu. Però la jkun hemm sitwazzjonijiet bħalma rajna fejn kien hemm ħafna nies li ltaqgħu ma' xulxin, speċjalment f'ċertu attivitajiet u hawnhekk huwa ċar anke minn ċertu clusters li kellna, hemmhekk kellna żieda qawwija. Xi ħaġa li qatt ma ridna li tiġri u għalhekk aħna issa daħħalna miżuri biex nerġgħu nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Allura, bħalma qegħdin taraw din il-graf qed turi n-numru ta' każijiet ġodda sa mill-ewwel ta' Lulju u hemmhekk f'din il-graf qegħdin inneħħu għalissa l-immigranti li kellna biex nkun nistgħu nuru l-istampa ċara ta' x'qed jiġri fil-propju komunità tagħna. U minn din il-graf neħħejna l-immigranti għaliex propju fil-każ tal-immigranti hija sitwazzjoni li hija differenti fejn inti għandek dgħajsa li ġiet minn barra minn Malta, dawn mill-ewwel daħlu f'kwarantina, it-testjajnihom u dawk li ħarġu pożittivi baqgħu hemmhekk f'kwarantina u cohorted flimkien. Allura ma jgħaddux il-kumplament tal-komunità. U hemmhekk aħna isserraħ moħħok li dawn sakemm ħajaddilhom dejjem ħajibqgħu contained fil-kwarantina. U għalina għalhekk huwa importanti li nħarsu fid-dettall ta' x'jkun qed jiġri minn dawk il-każijiet li aħna għandna fil-komunità.
U sitwazzjoni li konna qegħdin naraw propju mill-ewwel ta' Lulju. Jekk tiftakru anke qabel kien ikollna numru ta' clusters u bħalma tistenna wkoll anke issa kellna numru ta' clusters. Però is-sitwazzjoni issa f'Lulju hija differenti mis-sitwazzjoni li kellna f'Marzu, April, Mejju, għaliex in-nies qegħdin joħorġu iktar is-sajf, allura għandek tendenza li iktar toħroġ u għalhekk in-nies li jistgħu jkunu flimkien ħajkun ħafna iktar milli kieku il-persuni kienu qegħdin ġewwa. U bħalma qegħdin taraw għandna numru sostanzjali ta' clusters li kienu wieħed mill-raġunijiet li żdiedu l-każijiet tagħna. Fatti bħalma smajtu kellna dak il-cluster li issa tela sa 20 każ tal-parti li kien hemm ġa hotel fejn hemmhekk kellna numru ta' nies li kienu flimkien. Kellna wkoll semmejna il-cluster li kellna li kien relatat mal-festa ta' Santa Vena li sa issa tela 33 każ. Rridu niftakru li inti f'dawn għandek inkluż persuni li propju kienu fil-festa, pereżempju huma stess, li ttieħdu, imbagħad għandek oħrajn li jkunu l-familjari ta' dawk il-persuni jew inkella li jkunu close contact magħhom. Għandna wkoll cluster ta' 33 persuna sa issa li huma relatati ma' bars li jkunu marru f'Paċeville. Mhuwiex bar wieħed li huwa pinpointed imma numru ta' bars għaliex inti meta għandek persuni li jkun qegħdin morru ħafna postijiet tkun diffiċli li inti taqbad eżatt minn fejn dal-persuna jkun ġie. Però aħna nagħmlu highlight fuq dawk il-postijiet li jkunu l-iktar komuni fil-każijiet li jkollna. Mbagħad sitwazzjoni oħra li għandna hija li għandna l-istudenti li jiġu jitalmu l-Ingliż u Malta dawn il-language schools u wkoll minn hemmhekk kellna numru ta' skejjel li kellhom ukoll xi każijiet. Allura dawn qegħdin jagħtu kontribut ukoll għal każijiet li aħna qed ikollna ta' kuljum. U anke kellna ftit każijiet, vera ftit, li kienu tfal li jkunu qegħdin imorru s-summer school. Allora bħalma qegħdin taraw għandna numru ta' każijiet li huma involuti f'clusters li huma maqudin ma' xulxin. Dawn fil-każ tagħna aħna huwa importanti ħafna li naqbduhom mill-ewwel, niżolaw il-każijiet u nagħmlu dak il-contact tracing. Il-contact tracing huwa xogħol tedjanti ħafna u importanti ħafna għaliex inti trid tidħol fid-dettall ta' kull persuna fejn ikun mar. U allura qed jinvolvi ħafna xogħol min-naħa tagħna, però aħna tfajna risorsi kemm nistgħu f'dan il-contact tracing team għaliex nemnu li huwa wieħed mill-strateġiji bażiċi li għandna biex nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Barra dawn il-clusters għandna numru ta' każijiet oħrajn li huma sporadiċi biċċiet minnhom tipprova taqbad minn fejn kienu, allura tkun tista' tagħlaq is-sitwazzjoni, però jeżistu wkoll każijiet fejn inti ma tkunx tista' ssib minn fejn huma ħadu l-infezzjoni. U għalhekk inti jrid ikollok kontrolli fil-komunità għal dawk il-każijiet li inti ma tkunx taf minn fejn huma ġejjin għaliex probabbilment hemm każijiet oħra li nkun għadna ma qbadnihomx. Jekk inħarsu lejn il-każi attivi, kellna sitwazzjoni fejn niftakru li beda jkollna l-numru ta' każijiet u mbagħad bil-mod il-mod dawn bdejna naraw li kull każ li kellna beda jfiq u eventwalment spiċċajna f'sitwazzjoni li kważi konna ħanersqu lejn il-zero active cases. Però qatt ma wasalna hemmhekk għaliex reġgħu bdew jiżdiedu l-każijiet u allura xi ħaġa li hija mistennija hija li anke kif żdiedu l-cases jerġgħu jiżdiedu wkoll l-active cases. Jekk inħarsu lejn l-etajiet xi ħaġa li hija importantissima għall kontroll ta' din is-sitwazzjoni u anke għal reperkussjonijiet li jista' jkollna hija l-etajiet tal-persuni. Bħalma qegħdin taraw, aħna waħda mill-istrateġiji prinċipali tal-bidunet kienet il-kontroll ta' dawk in-nies li iktar li huma vulnerabbli, li aħna kemm nistgħu nbedu dan il-virus minn dawk in-nies li huma vulnerabbli li dawn in-nies li jekk jaqbadhom dan il-virus ikunu iktar f'ċans li jkollhom il-komplikazzjonijiet. U qegħdin naraw stampa ċara fejn il-maġġor parti tal-każijiet li aħna għad qed ikollna huma każijiet ta' etajiet li huma pjuttost li huma żgħar. Dawn huma l-istampa ta' dawk il-każijiet li kellna mill-ewwel ta' Lulju. Ġifieri dak li konna qegħdin naraw qabel, sa issa għadna qegħdin narawh. U dan huwa rifless ċar fil-każijiet fis-sintomi li qed ikollna
u wkoll rifless ċar fil-każijiet li qed ikollna l-isptar li huma ftit. U allura dan huwa l-outcome tal-każijiet li kellna li għandna il-każijiet li huma attivi u anka il-każijiet li huma rikoverati u l-cases li huma totali. Strateġija b'saħħitha tagħna hija l-ittestjar li aħna rridu nsibu il-każijiet li huma pożittivi, ħalli dawk il-każijiet li huma pożittivi nkun nistgħu niżolawhom u naraw min kienu l-contacts tagħhom u dawk impoġġuhom f'kwarantina. U propju għalhekk bħalma qegħdin taraw aħna saħħaħna matul iż-żmien l-swabbing tagħna. Fil-bidunet bdejna billi kellna t-tobba tagħna li kienu qegħdin morru fid-djar tan-nies. Biċċajna biftaħna iċ-ċentri tal-ittestjar li għandna 4. U issa sitwazzjoni li l-poplu Malti sema biha u qed jifhem ukoll li aħna qed ikollna sitwazzjoni fejn qed ikollna bżonn nittestjaw ħafna iktar nies. Tant ukoll li qed ikollna nies li bażikament qed ikollhom ftit iktar żmien sakemm huma jiġu għall-ittestjar. U allura propju għalhekk kif ħabbarna anke l-bieraħ aħna mill-ġimgħa d-dieħla ħanżidu 2 swabbing centers oħra fil-komunità tagħna biex aħna nkun nistgħu nlaħqu mad-domanda li hemm bżonn. Bħalma qegħdin taraw ukoll minn din aħna erġajna bdejna nżidu in-numru ta' swabbing. Il-swabbing centers mhumiex biżżejjed għaliex din trid tkun katina wkoll mal-laboratorju tagħna u propju l-laboratorju tagħna wkoll żidnielu n-numru ta' xjentisti li qegħdin jaħdmu hemmhekk ħalli aħna ikollna iż-żmien li huma jkun jistgħu jaħdmu r-riżultati u anke intukom ir-riżultati fl-iqsar żmien. U wkoll marbut ma' dan huwa il-helpline tagħna, il-111, fejn il-maġġor parti tat-telefonati u r-requests tal-swabbing jiġu propju hemmhekk, allura din il-katina aħna qed insaħħuha f'kwalinkwa post biex il-poplu Malti jkun moqdi u anke biex aħna nkun nistgħu insaħħu din l-istrateġija tagħna. X'qegħdin nagħmlu bħala l-miżuri? Bħalma semmejt, il-vulnerabbli huma importanti ħafna. U allura għandna l-protezzjoni ta' nies li huma vulnerabbli fil-komunità. U għalhekk dejjem nisħu li n-nies li huma vulnerabbli u kulħadd għandu jażel fejn imur. Jażel fejn imur postijiet fejn mhumiex iffullati, imma aħna wkoll min-naħa tagħna kulħadd irid jagħti l-kontribut tiegħu biex aħna nkun nistgħu nipproteġulu dak l-environment li huwa safe. U għalhekk hemm il-miżuri li sa mill-bidunet aħna edna li fil-postijiet ta' fejn persuna għandu bżonn imur jixtri speċjalment dawk il-postijiet li huma essenzjali, hemmhekk ikun hemm il-protezzjoni billi inti jkollok in-numru ta' nies li jitlu f'dawn il-postijiet ikun limitat, li inti jkollok in-nies li jżommu distanza soċjali, li jkollok in-nies li jilbsu l-maskri, l-użu tal-hand sanitizers, ħalli n-nies li jmorru fil-postijiet fejn hemm bżonn ikunu qegħdin f'environment li huwa safe. Pjuttost anka dawk il-postijiet fejn anka dawk li huma insemmuhom non-essential, però huma importanti wkoll, hemmhekk ukoll hemm il-mezzi ta' mitigazzjoni li kienu hemm u għadhom hemm u ħadmu. Ħadmu tajjeb fejn aħna kellna nies li kienu qegħdin morru f'postijiet bħal hairdressers, beauticians u ħassuhom safe u l-kondizzjonijiet li huma ħadu wkoll kienu safe. Importanti ħafna li aħna nkun nistgħu nipproteġu lill-anzjani li qegħdin fid-djar tal-anzjani għaliex hemmhekk inti għandek post fejn jista' jkun hemm iktar riskju peress li għandek l-anzjani li jkunu qrib ta' xulxin. U propju anke bħalma għamilna qabel fil-każijiet fejn kellna iktar każijiet frekwenti, aħna qegħdin naraw li nipproteġu lill-anzjani. L-ewwel ħaġa hija li aħna nieħdu ħsieb lil carers u nies li qegħdin jaħdmu fid-djar tal-anzjani huma wkoll jiġu ttestjati regolarment. U anke li l-anzjani meta ikun hemm il-viżitaturi li jmorru jarawhom nafu li dawn ikun qegħdin fil-komunità, allura aħna issa wkoll millum jibdew jaraw l-anzjani tagħhom minn wara l-perspex. Nifmu li din mhijiex sitwazzjoni daqshekk feliċi, però iċ-ċirkustanzi bħalissa hekk qegħdin jitolbu.
jalla li l-affarijiet bil-mod il-mod imorru għall-aħjar ħalli aħna mbagħad nkun nistgħu naddattaw dawn il-miżuri wkoll. Importanti ħafna bħalma smajtu huma l-events. Bħalma rajtu kellna sitwazzjonijiet fejn kellna numru ta' clusters li kienu relatati ma' events u allura sa mill-bidunet il-pożizzjoni ta' saħħa pubblika kienet li m'għandux isiru dawn il-mass events. U propju ħabbarna li mass events mhux se jsiru. Però nafu li hemm events oħrajn żgħar li jistgħu jsiru u aħna wkoll mill-ġimgħa l-oħra konna ħriġna leġiżlazzjoni ġdida li tirregola n-numru ta' nies li jista' jkun hemm waqt events li dawn jistgħu jkunu biss ta' persuna għal kull 4 metri squared, tajjeb, ukoll massimu ta' 10 persuni ma' xulxin u anka li għal dawk l-events li jkunu l-fuq minn 100 ikun hemm risk assessment. Li żidna għaliex qegħdin naraw li s-sitwazzjoni issa qegħdin jiżdiedu il-każijiet hija li ħajkun hemm capping. Ġifieri kbir kemm hu kbir il-post, anka jekk jiflaħ iktar minn persuna waħda per 4 meter squared, xorta ħajkun hemm capping. Capping ta' 100 persuna għal ġewwa u 300 persuna għal barra. U xi ħaġa importanti wkoll hija li ma jkunx hemm dance floors għaliex hemmhekk nafu li hemmhekk ma jistax ikun hemm kontroll ta' in-nies kif ikunu qrib ħafna ma' xulxin. Importanti wkoll li meta ikun hemm events, ikun hemm ukoll persuni jżommu l-contact details. Ħalli jekk ikollna sitwazzjoni fejn ikun hemm xi każ, aħna jkun faċli ħafna li nkun nistgħu nagħmlu il-contact tracing tagħna. U anka managed entry, ġifieri inti n-nies ma jkunux qegħdin jidħlu f'xulxin. U għalhekk nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. U anka f'dawn l-events jista' jkollok miżuri ta' mitigazzjoni oħrajn. Pereżempju jekk inti għandek in-nies ħajkunu waqt li huma deħlin fejn id-distanza soċjali tista' tonqos xi ftit hemmhekk ikunu libsin il-maskra sakemm jidħlu, anka li jista' jsir it-temperature recording, allura hekk inti nkun nistgħu innaqsu iċ-chances li jista' jkollok persuni li huma simptomatiċi li jkunu qegħdin jidħlu propju għall-events. U dan kollu ma jistax isir jekk aħna ma nkomplux issaħħu l-enforcement tagħna. U aħna propju mill-weekend li għadda u anke matul dil-ġimgħa kien qed isir l-enforcement, però ħajsir iktar enforcement. U hawnhekk nappella għall-pubbliku biex jikkoopera mal-enforcement officers tagħna għaliex dawn qegħdin jagħmlu xogħolhom, iridu jagħmlu l-aħjar li jistgħu biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni u anke nappella għall-organizers ta' dawn l-events. Aħna qegħdin hawnhekk biex nistgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni tal-virus. Iżjed ma jkollna kooperazzjoni mingħand kulħadd, iżjed nkun jista' jirnexxielna fil-ħidma tagħna. Matul iż-żmien kon qed toħroġ ħafna iktar evidenza dwar il-maskri. L-użu tal-maskri kemm jistgħu ikunu ta' għodda tajba biex nkun nistgħu innaqsu r-riskju ta' trasmissjoni u għalhekk li matul iż-żmien aħna fuq evidenza wkoll kif tgħid l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa dejna noħorġu bl-użu tal-maskri f'diversi postijiet. U diġà kien bħala standard taħt il-Public Health Act, però ħassejna li issa propju llum noħorġu wkoll avviż legali li ipoġġi l-obbligu tal-użu tal-maskra fuq l-individwu personali. Infakkarkom kif taħdem il-maskra. Il-maskra tiegħi qed tipproteġi lilek, il-maskra tiegħek qed tipproteġi lili. Allura, importanti li kulħadd ikun responsabbli biżżejjed u r-responsabbiltà il-persuna jerfagħha. U għalhekk allura aħna qegħdin nagħmlu dan l-avviż legali biex min ma jilbis il-maskra ikollu multa ta' 50 euro. Jalla li ħadd ma jeħel din il-multa għax aħna li rridu huwa li n-nies jikkooperaw fuq evidenza li għandna li nafu li tista' tnaqqas il-firxa ta' dan il-virus. Allura hekk bħalma rajtu sa mill-bidunet aħna bqajna nimxu fuq dawn il-prinċipji bażiċi ta' social distancing ta' 2 metri u bħalma taraw fil-standards u fil-guidelines tagħna kollha għamilna l-bażi fuq dan il-prinċipju. Fuq il-maskri
li jintlibsu kif suppost u fuq il-hand hygiene. Importanti ħafna li dawk in-nies li jkollhom xi sintomi ikellmuna mill-ewwel. L-importanti li kwalinkwa li jkollna sintomi irridu noqogħdu d-dar, inċemplu l-111, jekk is-sintomi jkunu sintomi li huma relatati mal-COVID, hemmhekk jingħatalkom appuntament għall-swabbing u aħna nerġgħu nkellmukom lura fuq ir-riżultat. Però importanti li nibqgħu id-dar u ma noħorġux jekk għandna is-sintomi. Dak huwa r-rendikont li xtaqt naqsam magħkom u il-messaġġ prinċipali li dejjem konna bdejna bih u nibqgħu għaddejjin bih huwa li huwa fir-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna biex aħna nikkontrollaw din is-sitwazzjoni u li kulħadd jibqa' safe. Stay safe. Grazzi. Ngħaddu għall-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Kristina Marra, Net News, welcome back, Professor, nasab kulħadd kien jistenni. Ovvjament għandna ħafna domandi nixtieq nagħmellek mistoqsijiet. Ir-rata ta' trasmissjoni lokali issa reġgħet tolit, qiegħda madwar tu mid-dera. X'għandu jsir, x'irid isir, x'inhi l-iktar ħaġa importanti biex din ir-rata terġa' tieqaf, terġa' tinżel. Mistoqsija oħra fuq il-vulnerabbli, inti semmejt il-vulnerabbli u ftit ilu l-Deputat Prim Ministru fatt ukoll semma restrizzjonijiet li jistgħu jidħlu fis-seħħ anke fir-rigward tal-anzjani tagħna. Ma taħsibx illi in-numru ta' 300 f'avvenimenti tal-massa għadu kbir u għadu jista' joħloq riskju anke għall-vulnerabbli tagħna? Mhux għall-anzjani forsi biss li qegħdin fil-homes illi forsi għandhom ċertu il-quħ, imma għall-vulnerabbli l-oħra li għadhom qed jgħixu fin-normalità li suppost qed ngħixu fiha. Mistoqsija oħra hija dwar il-komplikazzjonijiet li qed jiżviluppaw fil-qalb f'ċertu pazjenti. Barra ma smajna li kien hemm pazjenti li kienu fiequ mill-COVID u żviluppaw kondizzjoni tal-qalb. Għandna informazzjoni dwar każ ta' pazjent Malti li żviluppa din il-komplikazzjoni u li tilef ħajtu u kien middle aged, ma nafx tistax tikkonferma dan. U fuq il-contact tracing, nafu li sa ftit ġimgħat ilu ma kienx daqshekk diffiċli dan l-eżerċizzju għaliex konna qed ngħixu b'ċertu restrizzjonijiet. Illum kulħadd qed joħroġ, kulħadd qed imur 5 postijiet, 4 postijiet f'ġurnata. Kemm sar diffiċli, kemm qed joħloq diffikultà biex isir dan l-eżerċizzju? Grazzi. Grazzi. Mistoqsijiet importanti ħafna mela fuq ir-rata. Ir-rata bħalma taraw tkun ibbażata fuq kemm ikun qed jiżdiedu n-numru ta' każijiet. Minn ġurnata l-oħra jekk inti ħajkollok qabża hemmhekk ħajjiżdiedlek ir-rata ta' każijiet. Huwa proprju għalhekk li aħna qegħdin inkomplu insaħħu kwalinkwa għodda li għandna f'idejna. Irridu niftakru li dal-virus ma nistgħux nużaw għodda waħda u ħanejdu li ħanikkontrollaw is-sitwazzjoni. Kwalinkwa ħaġa li għandna f'idejna ħanużawha. L-testjar, l-iżolazzjoni, il-contact tracing, il-kwarantina, l-inkomplu insaħħu dak il-mezzi ta' prevenzjoni, ta' distanza soċjali, tal-użu tal-maskri, anka li aħna għandna l-hand washing, dawn kollha huma miżuri li flimkien aħna dejjem konna qegħdin naħdmu fuqhom u il-miżuri konna qegħdin noħduhom u nżiduhom skont is-sitwazzjoni li tkun qiegħda. Aħna għadna attenti ħafna sa mill-bidunet biex noħolqu bilanċ. Kienet tkun faċli ħafna li inti fil-bidunet kont tagħlaq kollox, però nafu li dik ma kienx ħatkun soluzzjoni għaliex nafu li din hija sitwazzjoni li hija fit-tul. Mhijiex sitwazzjoni li aħna ħajkonna l-vaccine għada jew ġimagħtejn oħra, għaliex kieku għalija u għal sħabi ix-xogħol ikun ħafna iktar faċli. Però hija sitwazzjoni li trid toħloq bilanċ kif in-nies jistgħu jibqgħu jgħixu, però jgħixu bil-virus madwarna. U għalhekk la nafu kif nistgħu nikkontrollawha nieħdu dawn il-miżuri. Fuq il-vulnerabbli bħal-medna aħna sa mill-bidunet il-vulnerabbli proteġejnihom u bqajna magħhom nipproteġuhom. Għaliex anke f'sitwazzjonijiet fejn in-numru kien vera żgħar, aħna bqajna nieħdu dawk il-miżuri biex nipproteġu l-nies li huma vulnerabbli u bqajna ntuhom il-pariri ta' fejn għandhom huma jażlu
fejn imorru biex huma iħossuhom safe. U għalhekk inti għandek anke l-postijiet fejn jiftħu huma qegħdin jagħmlu l-ħejla tagħhom kollha bil-mezzi ta' mitigazzjoni biex ikun jistgħu joffru dak is-safe environment lil kulħadd imma speċjalment lin-nies li huma vulnerabbli. U bħal medna, jekk inti għandek event ta' nies li ħajkunu ma' xulxin u jkunu nies li inti soltu ma tiltaqax magħhom, persuna vulnerabbli m'għandix tattendi dawn il-postijiet. Fuq komplikazzjonijiet, aħna il-komplikazzjonijiet kellna 9 imwiet li dawn kienu kollha nies li l-kundizzjonijiet mediċi kienu diġà qegħdin hemmhekk qabel. U il-COVID kien l-aħħar ħaġa li seta' ikkaġuna il-mewt tal-persuna u anka propju minn dawn id-9 imwiet li kellna minnhom li il-COVID kienet insertat li ħarġet hemmhekk kombinazzjoni meta aħna saru t-testijiet ta' dawn il-persuni. Fuq contact tracing iva hija strateġija importantissima għalina. Fil-bidu kien iktar faċli kifet għaliex in-nies ma kienux qegħdin imorru ħafna postijiet, però issa qed ikollna iktar ħidma għaliex kull persuna ikun mar ħafna postijiet u ċ-ċirku ta' madwaru ħajkun ħafna ikbar. Allura aħna li qegħdin nagħmlu hija li komplejna saħħaħna it-tim tagħna tal-contact tracing u minn hawn nixtieq nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom u anke nixtieq nirringrazzja lil dawk in-nies volontira li qegħdin jiġu ta' kuljum hawnhekk magħna biex ikun jistgħu jgħinuna wkoll fuq dan il-contact tracing. Prof. Gawċi, minn barra dawk l-erba li semmejt li qegħdin l-isptar għandi nifhem li l-oħrajn huma f'kundizzjoni tajba u jinsabu d-dar. Forsi spjegana ftit il-proċess biex min-naħa tagħkom issegwu lil dawn in-nies, ġifieri ma nafx ikollhomx bżonn xi kura jfiqu waħedhom id-dar, eċetera. U jekk u x'ħajkun hemm jew diġà hemm in place xi multi għal min ma jkun marid bil-COVID u ma jkunx qed isegwi l-kwarantina. Iva, mela, in-nies li ikollna l-maġġor parti qegħdin propju d-dar u dawn qegħdin f'kundizzjoni medika tajba, biċċiet minnhom mingħajr sintomi, però aħna wkoll importanti li nkomplu nsegwu l-kundizzjoni medika tal-persuna. Infatti għandna t-tobba min-naħa tal-kura primarja u anke healthcare workers li dawn permezz ta' telemedicine ikunu qegħdin isegwu dawn il-persuni ħalli naraw li huma jkunu jibqgħu b'saħħithom u ma jkollhomx bżonn ta' għajnuna oħra. Fuq l-iżolazzjoni tal-persuni li huma pożittivi, dik kienet mill-bidu u baqgħet għaddejja hemm il-ħin kollu. Infatti hemm avviż legali li jirrigwardja il-kwarantina tal-persuni li huma pożittivi li jekk persuna jinstab li kiser il-kwarantina hemm multa ta' 10,000 euro. U kellna nies li sfortunatament weħlu din il-multa, għalija sfortunatament għaliex jien inħoss li persuni għandhom ikunu responsabbli biżżejjed li huma joqogħdu ġewwa. U anke hemm avviż legali ieħor li jirrigwardja l-kwarantina tal-kuntatti ta' persuni. U dak il-multa għalihom hija ta' 3,000 euro. U hemmhekk aħna għaddejjin bl-ispezzjonijiet tagħna biex nassiguraw li dawn il-persuni ikunu baqgħu fid-dar tagħhom u anke aħna għandna proċess li meta jkollok persuna li huwa pożittiv aħna nagħmlu assessment tiegħu jekk naraw li ħajkun persuna li ħajkun diffiċli biex jikkoopera magħna, aħna dan inżommuh l-isptar tagħna ġeneralment inżommuhom boffa biex aħna nkunu żgur li jkunu l-ħin kollu taħt għajnejna wkoll. Malta independent. Professor Gawci, with the cases increasing, do you believe that Malta is once again in a state of public health emergency? Recently, there was also a resident in a care home who had tested positive for COVID-19. Is this the patient that you mentioned earlier who is in ITU with complications? If not, what is the conditions of this resident? And from today, from the 49 new patients, were any of them children and were any of them attending summer school? We have information that one child was attending a summer school at Gargur. If this is the case, are there discussions that summer schools are to stop? And will these children from the schools need to be swabbed just in case they might have COVID-19 as well? Thank you. Thank you. Bażikament, aħna nkun qegħdin navalwaw is-sitwazzjoni
u naraw kif ikunu qegħdin sejrin iż-żieda u anke il-mezzi li jkollna f'idejna biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Meta issejjaħ sitwazzjoni ta' emerġenza ta' saħħa pubblika hija biex inti tkun tista' tkompli żżid inti l-għodda li għandek f'idejk ukoll biex tkun tista' tikkontrolla s-sitwazzjoni. U aħna bħalma għamilna qabel qegħdin inkomplu ssegwu s-sitwazzjoni u jekk ikun hemm bżonn iva aħna nieħdu dak il-miżuri kollha li ikun hemm bżonn biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Fuq il-persuna li kellna minn dar tal-anzjani huwa persuna li huwa anzjan, li huwa persuna li qiegħed l-Infectious Diseases Unit m'għandna l-ħadd li qiegħed l-ICU, jiġifier l-Intensive Care Unit m'għandna l-ħadd l-ITU. Qiegħed f'ward li s-soltu nżammu dawn il-persuni li ikollhom mart infettiv bħal mart infettiv ieħor u qegħdin inkomplu nsegwuhom. Il-sitwazzjoni li kellna wieħed mill-każijiet li ġew irrapportati llum kien f'tifel jew tifla, x'il-ġender, però kienet tattendi iva skola sajf. Rridu nifhmu li tfal ħajkunu qegħdin jattendu l-iskejjel, però ma jfissirx li bil-fors din ġabita mill-iskola sajf. U allura aħna f'dik is-sitwazzjoni inti tara li jekk għandek tifel bħal kwalinkwa contact tracing ieħor li nagħmlu, naraw fejn kienu u peress li inti rajna fil-każ ta' dan il-każ li kien hemm attendenza fl-iskola, aħna nkunu qegħdin nagħmlu risk assessment bil-contact tracing ħa naraw min kienu tfal u anke l-allima li kellhom kuntatt biżżejjed li jissejħu close contact u bħal dejjem aħna hemmhekk jitpoġġew kwarantina u jsirilhom it-testing. Li għamilna ma' skola sajf huwa li aħna konna nafu x'ħajjiġri, konna nafu li ħajkonna xi każijiet, u allura aħna naqqasna r-riskju. Naqqas ir-riskju billi tagħmel id-distanza soċjali, billi inti jkollok fil-klassi stess ħajkunu kemm jistgħu imbedin minn xulxin, u anke n-numru ta' tfal li jkunu ma' xulxin ikun inqas milli kieku konna qegħdin naraw kieku ma kienx hemm il-COVID. Ħalli bekk f'ċirkostanzi fejn xi ħadd kien pożittiv, in-numru ta' nies li kienu qrib ta' din il-persuna ħajkun ħafna inqas u għalhekk l-implikazzjonijiet ħajkunu ħafna inqas ukoll. U kemm jista' jkun dejjem inżommhom cohorti anke pereżempju jekk joħorġu fil-break ma jitħalltux kollha flimkien. B'hekk dawn mezzi ta' mitigazzjoni nħossu li aħna nkunu qegħdin innaqsu ċ-ċans li persuna jista' għaddija lil ħadd ieħor, imma anke ir-reperkussjonijiet tal-kwarantina. Good afternoon, Prof. Gauci, Claire Caruana from Times of Malta. I'd like to follow up on the state of emergency issue. So the numbers we had today are the second highest since the pandemic hit Malta, which means that the last time that we had such high numbers, we were in a state of emergency and the vulnerable people were instructed by a legal notice to stay home. Why is it that a state of emergency hasn't been called, and why is it that the vulnerable are still allowed to be out and about? And on the new measures that were announced yesterday, so we had the introduction of fines when a person isn't wearing a mask. How will you be going around enforcing this? And can a shop owner refuse entry to people without a mask? How would that happen? What if you have issues and people don't want to wear the mask? Can they call the police on the customers? Thank you. Iva, fuq is-sitwazzjoni tal-lum, aħna naraw x'ikunu it-trends tal-numru tal-każijiet u nkomplu insegwu s-sitwazzjoni ħalli jekk aħna inħossu li għandna bżonn nieħdu iktar miżuri, hemmhekk kun tista' toħodhom. Fuq il-vulnerabbli, bħal-medna aħna bqajna għaddejjin ukoll b'sitwazzjoni fejn aħna inkomplu il-vulnerabbli nipproteġuhom milli huma ikunu qegħdin f'kuntatt dirett mal-virus. U għalhekk hemmhekk hemm is-sitwazzjoni fejn nipproteġġu fid-djar tal-anzjani, anke ma dawk in-nies li qegħdin fil-komunità wkoll huma stess issa jafu fejn huwa r-riskju. Aħna ftakru li kellna sitwazzjoni anke meta kien hemm l-avviż legali li l-anzjani u l-vulnerabbli kienu wkoll setgħu joħorġu biex huma jaqdu dawk l-affarijiet li huma essenzjali. Ġifieri hawnhekk aħna qegħdin nimxu fuq l-edukazzjoni tan-nies li l-persuna li huwa vulnerabbli u wkoll ikun jista' jaf fejn hu propju huwa safe għalih li jkun jista' imur. Prof. Gauci, Marija Muscat minn Television Malta. Xtaqt insaqsik iktar dettalji dwar dawn id-49 każ
jekk kienx hemm clusters pereżempju u l-etajiet tagħhom. U x'taqt insaqsik ukoll jekk iż-żieda ta' każijiet f'Malta hija relatata ma' żieda ta' każijiet barra minn Malta. U anke dwar l-infurzar, għandkom biżżejjed riżorsi umani biex tinfurzaw, pereżempju qiegħda naħseb f'lukandi, naf da żmien kulħadd bid-day by the pool, f'postijiet oħra fejn qed jattendu n-nies biex naraw żgur li l-miżuri ta' medikazzjoni qegħdin jiġu segwiti, grazzi. Il-każijiet, il-49 każ, kellna minnhom li anke ħarġu mal-lejl, ġifieri bħalissa għandna il-case management team li għaddejjin jaħdmu l-każijiet u nkun nistgħu mbagħad nkun nistgħu nagħtu iktar informazzjoni dwar dawn il-każijiet. Però mill-sissa li nħadmu hemm numru ta' każijiet li s'issa mhumiex relatati ma' clusters u etajiet li huma differenti. U fuq l-infurzar aħna qegħdin naħdmu team sħiħ li għandna min-naħa tal-catering establishments u event organizations l-uffiċjali min-naħa tagħna bħal Environmental Health Officers, hemm ukoll l-uffiċjali min-naħa tal-Malta Tourism Authority u anke għandna l-uffiċjali min-naħa tal-Pulizija. U għalhekk hemmhekk aħna qegħdin ninaqdu bħala tim li aħna nkun nistgħu nagħmlu l-enforcement kemm f'dawn il-postijiet u anke f'postijiet oħra bħal tar-retail. U anke biex nirrispondi l-mistoqsija ta' Claire ukoll li hija relatata ma' din hija li jekk inti għandek persuna li għandu ħanut retail outlet fejn diġà bl-standards u obbligat li m'għandux idaħħal in-nies mingħajr maskra u issa hemm l-obbligu fuq il-persuna individwu li hu jrid jilbes il-maskra, importanti li jridu nikkooperaw flimkien. Għaliex aħna hawnhekk il-persuna l-owner tal-ħanut irid li l-ħanut tiegħu ħajkun safe biex in-nies kun jistgħu jinqdew minn għandu, imma anke il-persuna ħajmu f'dak il-post għandu responsabilità li hu ikun qed jilbes il-maskra biex lil ħaddieħor li qiegħed ukoll fil-ħanut u lill-owner tal-ħanut jipproteġih ukoll. Hi, Professor Gawci, Matthew mill-Orizzont, 3 mistoqsijiet ma jimpurtax. L-ewwel waħda, ħabbartu miżuri ġodda fejtlu djar tal-anzjani, qed nassumi kemm pubbliċi kemm privati. Xtaqt insaqsik jekk dawn il-miżuri kienux mibgħuta spjegati lid-diretturi ta' dawn id-djar u jekk ukoll hux ħajkun hemm restrizzjonijiet fuq il-moviment ta' dawn l-anzjani barra d-djar. Ovvjament taf ġieli kien ikollhom attivitajiet jekk dawn xi inklużi. It-tieni waħda, fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru saħaq li kien hemm nuqqas taqbil bejnek u bejn il-mam jekk għadhom xi jsiru attivitajiet bħal tiġijiet u restrizzjonijiet għandu jkun hemm. X'kien eżatt dan il-punt ta' diskwit forsi tispjegalna u jekk instab kompromess. U tret waħda, xtaqt iktar informazzjoni fuq il-kundizzjoni ta' persuni li bħalissa jinsabu fil-binji dejħal-far, dak kunu bħala China House. Jekk il-persuni qegħdin hemm jinsabu xi stat ta' saħħa tajjeb u l-kundizzjoni tagħhom bil-preżent. Grazzi. Grazzi. Fuq djar tal-anzjani, aħna qegħdin nagħmlu li nistgħu biex inkun nistgħu nipproteġu lill-anzjani fejn aħna qegħdin naraw li nipproteġu l-anzjani minn kwalinkwa virus li jista' jkun qed jidħol f'dawn id-djar. U għalhekk huwa li l-anzjani għandek il-carers li qegħdin jiġu testjati, kienu diġà qegħdin jiġu testjati perissa ħankomplu nsaħħuha din. U anke li inti l-viżitaturi ikunu qegħdin wara il-perspex. U dan huwa importanti. Importanti li ikunu jibqaw għaddejjin. Fuq rigward naħseb Eżur, Bezzina mill Malta Today. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal li ħajkun hemm massimu fil-każ tal-mass events ta' 100 persuna indoors u 300 persuna outdoors. X'inhi d-differenza bejn dawn iż-żewġ figuri? Hemm xi xjenza warajha il-ħaġa jew ġast ġew imposti hekk. U t-tieni ħaġa
rigward in-nies vulnerabbli, għandhom jerġgħu jitlu taħt forma ta' soft lockdown jew ma hemmx għalfejn? Skużawni, naħseb ili nitkellem ħafna. Mela, fuq biex naqdu fl-imkien ta' djar tal-anzjani għaliex huma simili, bażikament qegħdin nipproteġuhom kemm mill-carers kif ukoll min-naħa ta' viżitaturi. U anka li meta huma jkunu, pereżempju marru l-isptar għal xi vista, huma mbagħad meta ħajmorru lura wkoll ikunu qegħdin f'ċertu kundizzjonijiet biex aħna nassiguraw li dak il-persuna ikun qiegħed safe ukoll. Fuq il-diskorsi li kien hemm ukoll waqt il-meeting il-bieraħ anka mal-Union tat-Tobba li jiena tabiba ukoll u anka aħna nħarsu lejn ix-xjenza ta' x'qiegħed jiġri bħalissa u anka nkunu qegħdin naraw x'jista' jiġri ukoll. Wasalna fuq ħafna qbil għaliex ix-xjenza tista' tiftijem faċli ħafna u rridu nkomplu niddiskutu wkoll fuq sitwazzjonijiet ta' x'miżuri jistgħu jittieħdu għalhekk it-taħdidiet jibqgħu għaddejjin anka ta' kif ikun għaddej l-andament ta' din il-pandemija. Fuq il-miżuri li aħna minna fuq l-outdoors u l-indoors huwa importanti ħafna li nifhmu l-prinċipju. Meta inti għandek persuna li qiegħed barra għandu inqas riskju li jiġi trasmess lilu il-virus milli kieku persuna huwa ġewwa. Rridu niftakru anka nfakkarkom fil-kunċett li kellna tar-restoranti fejn aħna anka l-imwejjed ġewwa kienu distanza iktar minn l-imwejjed li kienu qegħdin barra. U aħna dejjem inkoraġġejna wkoll in-nies kemm jista' jkun li jużaw barra. U għalhekk allura li l-miżuri u l-capping fuq ġewwa huwa ta' capping li huwa inqas minn dak il-capping li għandna fuq barra. Il-wara nafsantaj Professor Gawci Kristof għal Newsbook. L-mistoqsija li nixtieq ir-risposta ċara dwar għax diġà staqsewk il-ġurnalisti ta' qabli dwar l-emerġenza tas-saħħa pubblika qed illhom li se segwu s-sitwazzjoni. Issa ċifri qegħdin qudiemi. Meta dikjarajt emerġenza tas-saħħa pubblika l-ewwel darba Malta kellha 3 każi. Illum qed naraw 300 każ attiv. Possibbli xjenza tgħidilkom li 3 każi emerġenza tas-saħħa pubblika 300 le. U t-tieni mistoqsija l-awċin sewna x'inhi s-sitwazzjoni fuq il-gżira tagħhom u l-kundizzjoni tal-pazjenti ta' hemmhekk. Grazzi. Bħalma semmejt, aħna mill-bidu tal-pandemija sa issa tallimna ħafna. Aħna rajna li anka f'sitwazzjoni ta' emerġenza tas-saħħa pubblika, it-tuż li konna qed nużaw f'dik is-sitwazzjoni wkoll kienu tuż li huma simili wkoll li għandna propju f'idejna bħalissa. U għalhekk huwa importanti li aħna nkomplu nsegwu din is-sitwazzjoni ħalli aħna nkun nistgħu nieħdu dawk il-miżuri kollha li aħna nistgħu nieħdu biex inkomplu nsegwu dis-sitwazzjoni u nikkontrollawha. Bħalma rajtu matul iż-żmien kollu ta' din il-pandemija, aħna konna qegħdin nieħdu reazzjoni immedjata għas-sitwazzjoni li tkun. U rridu niftakru wkoll. Issa, millum ħandaħlu dawn il-miżuri. Ma nistgħux nippretendu dawn il-miżuri ħajjaħdmu millum stess, għaliex irridu niftakru la kien hemm espożizzjoni dawn l-aħħar ġimagħtejn fejn kien hemm numru ta' events għaddejjin. Ir-reperkussjonijiet ta' dawk l-events li diġà għaddew għad irridu narawhom f'dawn il-ġranet li ġejjin. U għalhekk aħna meta aħna ndaħlu l-miżuri aħna nkun rridu naraw x'ħajkun l-impatt tagħhom qabel ma inti ġurnata wara ġurnata tibqa' żżid il-miżuri. Għaliex irridu niftakru li hemm l-incubation period ta' ġimagħtejn u allura persuna minn meta jiltaqa' mal-virus sakemm joħorġulu s-sintomi u anke joħroġ pożittiv jista' jdum ġimagħtejn. U għalhekk importanti li aħna nkomplu nsaħħu t-testjar ħalli kull każ kistgħu naqbduh, niżolawh, imma anke nkun nistgħu nsegwu s-sitwazzjoni propju ta' kif inhi. Good afternoon, Professor Gauci. John Pozzapati from Love in Malta. Frontliners who have came in contact with a COVID-19 patient outside of the workplace have told us that 111 is turning them away because they don't show immediate symptoms.
Why shouldn't frontliners be given priority in this case? And is there anyone they should contact as such? And in light of everything that's gone over the past few weeks and the spike in cases, as Superintendent of Public Health, do you think it was a mistake opening mass events and ports to commercial travel? And lastly, you mentioned that some initiatives and some measures are being implemented now, but they're far less drastic as the measures implemented a few months ago when similar cases were announced. Have authorities changed its policy on how to combat the virus to something similar to the Swedish model? And if so, are you worried about an increase in fatalities as such? Thank you. Mela, fu meta ikonna persuni li qegħdin iċemplu l-helpline, għennet nfakkar ukoll il-helpline ukoll kellna żmien fejn kellna ħafna telefonati, immedjatament żidna n-numru ta' nies li qegħdin on the ground u issa qegħdin nilqu kważi 97% tat-telefonati kollha li qed ikollna, jiġifieri li huwa suċċess tajjeb ħafna. Meta inti għandek sitwazzjoni bħalma kellna fejn aħna f'daqqa waħda kellna żieda sostanzjali ta' nies li rridu biex jiġu biex jagħmlu t-testijiet, aħna mexxejna fuq il-prinċipju li nipprioritizzaw il-min l-iktar li għandu bżonn jagħmel it-test. L-iktar priorità qiegħda tingħata għal dawk in-nies li għandhom is-sintomi. U mbagħad warajhom qegħdin nagħmlu dak it-testijiet fuq persuni oħrajn. Pereżempju, il-każijiet li semmejt li jkollok kuntatt li m'għandu l-ebda sintomi, dak importanti li qiegħed f'kwarantina li hu ma jkunx ta' espożizzjoni għal ħaddieħor. U aħna nistennew ftit ġranet mill-espożizzjoni tal-kuntatt madwar 5 ijiem. Ħalli aħna jekk ħanamlu t-test ikollna iktar ċans li jekk huwa pożittiv fil-fatt joħroġ pożittiv. Din hija sitwazzjoni li aħna naħdmu biha, nżidu r-risorsi għal dak li jkun hemm bżonn u issa propju mill-ġimgħa d-dieħla li ħanżidu it-testing hubs tagħna wkoll naraw li aħna nkun nistgħu nerġgħu nżidu l-testjar u nkun nistgħu nilħqu propju għad-domanda li għandna. Semmejt li jekk kien żball li ftaħna l-airport. Is-sitwazzjoni hija li dan huwa perjodu li huwa twil ħafna. Bħalma semmejt mhijiex perjodu ta' ġimagħtejn, però huwa perjodu li huwa twil ħafna. Allura inti trid toħloq il-bilanċ mas-sitwazzjoni imma dejjem iżżomm il-kontroll. U kwalinkwa miżuri li ħadna aħna dejjem ħadnihom proporzjonati għaliex aħna ma rridux li nagħmlu hardship iżżejjed fuq il-popolazzjoni sakemm inti tista' tikkontrolla. U l-fatt li aħna għandna wieħed mill-aqwa testjar li għandna anke fl-Ewropa, infatti bħalissa l-iktar qed jagħmlu testijiet huma Lussemburgu, warahom huma d-Danimarka, warahom hija Malta, ġifieri aħna third highest testing per population, per capita. U dak juri biċ-ċar li aħna l-każijiet li qed ikollna huma l-vera każijiet li qegħdin naqbdu għaliex qegħdin nagħmlu ħafna testjar. Jekk inti tnaqqas lit-testjar, bażikament ir-rata ħatonqos, però dik ma rridux aħna għax irridu li naqbdu l-każijiet kollha. U għalhekk huwa importanti l-monitoraġġ biex aħna nkun nistgħu bis-sitwazzjoni li tkun skont kif tkun inkun nistgħu nieħdu l-miżuri biex tikkontrolla.